Dak il-fatt ukoll jinkwetani, għax jista' jkun li tarmi xi karta li ma tkunx taf x'fiha. Imma jien kull ħaġa ħażina li nagħmel dejjem ma ġew. Le ma tista'. Għax jista' jkun li tarmi xi karta li ma tkunx taf x'fiha. Imma jien kull ħaġa dejjem. Aħbad id-dawra fuq subajja. Ma nafx iktar lines. Action. Katrin, trid niġi miegħek jiena wkoll. Grazzi, Evelyn. Sorry. Marko, għaw ġew mhux dieħel. U hemm trid iżżomm il-ħinijiet. Dejn nipprova narajda fejn. Sibina skuża jgħidilha li riqda jew xi ħaġa. Jekk jogħġbok, kaman. Ser kaman ta' ħarġet. My boy lollipop. Jekk għandessir xi serqa, se nkun jien li nagħmilha. Inti mhux ser tagħmel xejn. Minix ser nis-sogra. Illi mfatti l-ek il-fadur, sorry. Action. Isma Rachel, inti għawada. Nanqas jien ma jkun fin tagħmel pass li se nagħmel. Imma din hija l Minħabba binti li għar snin dwar ċaħditni. U jint għandek il-ċans li tgħix momenti sbieħ ta' omm. Naf sewhom xi tħoss. U nassigurak li jekk tagħti ċans li din it-tarbija wara l-ewwel darba li tħaddana miegħek, nassigurak li l-għin il-bambin, tirringrazzja l-bambin li tagħti t-tarbija ma dawn għax taħdem. U minn flok, sabet mezz kif teħles minnu u mill-konsegwenzi. U minn flok, kat? Ma jien issemmejt bismi, taf minn jien. Kollox ħinu u f'waqtu. Tibżax. Jes għażmi ma tal-Ministru ta' Ġustizzja se tkun ta' fuqna tal-li għalaqna ħalna. Tal-li għalna. Id-deċiżjoni hija tiegħek u tiegħek biss. Nara dittu ditt. Però, xtaqt pieċin minn għandek. Xtaqtek li tiġi miegħi għada biex nabborti din tarbija. Sabuqsa, għamina Yeah.